L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Profeta Iżajja. Alla, bħalma qabel fil-moddi kien mela blajb l-art ta' Zebulon u l-art ta' Naftali, hekk issa fl-aħħar isebbaħ it-triq tal-baħar li lemm il-Ġordan, il-Galilija tal-ġnus. Il-poplu li kien miexi fid-dlam rada u l-kbir. In-nies li joqogħdu fart id-dlam dawl idda fuqhom. Int kattart il-ġens, kabbart l-lena. Huma ferħu quddiemek bħalma jifirħu fi żmien il-ħsad, bħalma jifirħu fi qsim il-priża. Għax il-madmat li kien itaqlu u l-ħatar ta' fuq spallejh u l-bastun u l-argużin int kissirtom bħal fjum Midjan. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Min għandi nibża? Il-mulej u l-ken tiegħi. Quddiem min għandi nitwerwer? Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Ħaġa waħda tlabt lill-mulej, ħaġa waħda nfittex li nammar f'dar il-mulej tul il-jiem kollha ta' ħajti biex nitaxxaq bil-ħlewwa tal-mulej jien nħares lejn it-tempju tiegħu. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Nemmen li qatt nara t-tiba tal-mulej fart il-ħajjin. It-tama fil-mulej, żomm sħiħ u qawwi qalbek, it-tama fil-mulej. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. It-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawla Apostolu l-Korintin. Nitlobkom ħuti f'isem Sidna Ġesu Kristu biex tkunu taqblu fi kliemkom u ma jkunx hemm firdiet foskom. Kunu maqudin kif imiss, ħsieb wieħed u fehma waħda. Ħuti, in-nies ta' Kloji qaluli fuqkom li foskom hemm it-tilwim. Irrid ngħid jien li kull wieħed minnkom qiegħed jgħid jiena ta' Pawlu u jiena ta' Apollo u jiena ta' Kefa u jiena ta' Kristu. Jaqgħu Kristu mifrut. Forsi Pawlu kien li ssallab għalikom jew f'isem Pawlu tammittu. Kristu ma batnix biex nammet, iżda biex inxandar l-Evanġelju, mhux bi kliem l-erf sabiex ma jiġix fix-xejn is-salib ta' Kristu. Il-kelma tal-mulej. Evanġelju. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Meta Ġesu sema li kienu arrestaw lil Ġwanni, warrab lejn il-Galilija. Telaq minn Nażaret u mar joqgħod Kafarnaum qrib il-baħar, fl-inħawi ta' Zebulon u Naftali. Biex hekk iseħħ dak li kien ingħad permezz tal-Profeta Iżajja meta qal: Art ta' Zebulon u art ta' Naftali, it-triq tal-baħar, art il-lemm il-Ġordan, Galilija tal-ġnus. Il-poplu li kien qiegħed fid-dlam radaw l-kbir. Dawk li kienu fart u dell il-mewt iddadaw għalihom. Minn dak iż-żmien Ġesu beda jxandor jgħid: Indmu għax is-saltna ta' smewwiet waslet. Huwa u jdur ma' xatt il-baħar tal-Galilija li ma ħżewx taħwa. Xmun jgħidulu Pietru u Ħindri. Qegħdin jixħtu ġbik fil-baħar għax kienu sajjieda. U qalilhom: ejjew warajja u nagħmilkom sajjieda tal-bnedmin. U minnu fih telqu ġbik u marru warajh. Wara li mexa minn hemm ra żewġ taħwa oħra, Ġabu ta' Zebedew u Ġwanni. Qegħdin fid-dajsa ma' missierhom Zebedew isewwu ġbik tagħhom u sejħilhom.
minnu fih telqu d-dajsa u lil missierhom u marru warajh. Ġesu dar il-Galilija kollha jgħallem fis-sinagogi tagħhom, ixandar l-Evanġelju tas-saltna u jfejjaq kull xorta ta' mart u djufija fost il-poplu. Il-kelma tal-mulej.